Stqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tikkonferma kif il-Gvern qiegħed jilħaq il-miri fiskali mħabbra fil-baġġett. Dan meta d-deficit tal-Gvern fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena naqas bi 98 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Bejn Jannar u Settembru d-deficit niżel għal 63 miljun u 600,000 euro għax id-dħul żdied b'112 miljun u 700,000 euro filwaqt li n-nefqa żdiedet b'14 miljun u 700,000 euro. Iż-żieda fit-dħul kienet riżultat ta' aktar dħul mit-taxxi ta' dħul li baqgħet rendi aktar lil gvern anke jekk naqqas għal 4 darbiet wara xulxin. Dan huwa sinjal ta' kemm qed jiżdied id-dħul tal-familji u n-negozji u n-numru ta' aktar persuni jaħdmu. Barra minn hekk kien hemm żidiet fit-dħul mid-dwana, it-taxxa tal-valur miżjud u mill-bolla. Il-galbu fl-immaniġġjar tal-finanzi pubbliċi qed iħalli effett fuq id-dejn nazzjonali li qed jibqa' jonqos meta mqabbel mal-prodott domestiku gross.